Matul il-jum tal-ħamis, il-Prim Ministru Robert Abela beda jieħu sehem f'summit tal-Kunsill Ewropew virtwali. Dan is-summit kellu jsir fi Brussell bħalma jsir is-soltu, iżda minħabba l-żieda fil-każijiet tal-COVID-19 madwar il-kontinent Ewropew ġie deċiż li dan l-ewwel summit formali tal-Unjoni Ewropea għal din is-sena jsir b'mod virtwali. Fuq l-aġenda ta' dan il-Kunsill hemm il-pandemija tal-COVID-19. Il-mexxejja Ewropej qed jiddiskutu x-xiri konġunt tal-vaċċin tal-COVID-19 bil-Kanċillier tal-Ġermanja, Angela Merkel, iddefendiet il-programm ta' tilqim konġunt li għaddej madwar l-Unjoni Ewropea. Dan is-suġġett qiegħed fuq l-aġenda ta' dan is-summit wara l-Kanċillier Awstrijak kien il-menta li Malta tirċievi wisq dożi tal-vaċċin. Min qabel l-ewwel każ pożittiv tal-coronavirus, Malta kienet appellat lill-Unjoni Ewropea sabiex ikun hemm xiri konġunt tal-vaċċin kontra dan il-virus. Intant dwar il-pandemija, il-mexxejja Ewropea jiddiskutu wkoll il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea kif għandu jaħdem il-passaport tal-vaċċin biex jiġi faċilitat safar sigur. Dwar dan il-passaport intqal kif dan se jkun fuq il-bażi ta' dawk in-nies imlaqma, dawk li jkollhom test negattiv u li dawk li kienu pożittivi għall-virus u mbagħad l-immunità tagħhom telet. Malta permezz tal-Prim Ministru Robert Abela kienet fost l-ewwel pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li kienet appellat sabiex isir dan il-passaport ħalli jiġi faċilitat is-safar b'mod sigur. F'Jannar li għadda, is-sit awtorevoli Politico kien irrapporta dwar ittra li bagħat il-Prim Ministru Malti Robert Abela lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Matul il-ġurnata tal-ħamis ukoll, il-Parlament Ewropew qabel dwar dan il-passaport. Aktar tard matul il-jum tal-ħamis, f'dan is-summit se jkun qed jieħu sehem il-President tal-Istati Uniti Joe Biden. Hawnhekk is-27 mexxej tal-pajjiżi Ewropej flimkien mal-President Biden se jiddiskutu l-kooperazzjoni bejn żewġ naħat. F'dan is-summit se jkun qed jiġi diskuss ukoll is-suq waħdini u anke l-irwoll internazzjonali tal-munita euro.